Zaza, Mardi, Farugia, Ushanaya Kauti. Nar 8 ta' Diċembru li għadda, fuq l-RMS Kwimer 2, qed wara l-ewwel darba il-musical, Greatest Showman. Naħseb ħadd ma qasar li minn dakinhar dan il-film nistgħu ngħidu sar jabbih kulħadd, speċjalment il-kanzunetti li fih, li qed jiġu interpretati u mismuha ta' kuljum. Storja ibbażata fis-seklu 19 hija dik ta' P.T. Barnum li forma familja mal-maħbuba ta' tkulitu u li jkun jixtieq ħajja aħjar għall-familja. Meta l-kumpanija li jkun impjegat magħha tfalli, jieħu riskju u jixtri mużew. Iżda meta l-interess tan-nies ma tantuħi, il-wliedu jissuġġerixxu li għandu jasabixxi xi ħaġa ħajja. Għalhekk huwa jibda jfittex nies b'xi skerz tan-natur. U l-udjenzi jibdew jibdew. Minn hawn l-istorja tieħu żvolta oħra u nissuġġerixxu li jekk ma rajtuhomx dan il-musical għandkom tagħmlu hekk. Is-silta li ser nisimgħu llejla hija This Is Me li rebħet il-Golden Globe Award għal Best Original Song u kienet innominata wkoll għal Best Original Song fil-design edizzjoni tal-Academy Awards. This Is Me hija kanzunetta li tagħti poter il-daw kolla li huma ivvittimizzati mis-soċjetà għax huma differenti. Il-lejla se tkun Danika Muscat li tinterpreta din is-silta. Dejjem taħt id-direzzjoni tas-Sur Master Michael Bugelli u akkumpanjata mis-soċjetà fil-armonika San Pietru Banda Bżabbuġa nisimgħu issa This Is Me interpretata minn Danika Muscat. Thank you.
tipa kbira lil Danika Muscat, taqċipa u koll lil-bandisti kolla u l-surmast Michael Bugelli. Issa ħanifqu ftit mil-mużika, ħanaddu koll għal-ftit prezentazzjonijiet ta' ringrazzjament. Nsejjaħ lil-President Felix Caruana sabiex jagħmel il-prezentazzjonijiet. Is-segretarju Henry Bonnici u il-teżorir Walter Patch. Għanibda nsejja mill-ewwel lil-kantanti Mardi Farrugia, Shanaya Kawki u Danika Muscat sabiex jirċievu tifkira tal-okkażjoni. Grazzi ħafna ta' dawn it-taw tliet kantanti li kienu magħna l-lejla. Ta' kummenżaj, daw ġiex kantanti jom kantaw ħafna mal. Il-bira ġibnihom biex kantaw, kellna naqa' problema sakemm issettjajna l-awdio hemm isfel, kien sar iħinu kelli nirbatom minn ma kantaw. U kienu disappuntati, ma jiena wettom lilhom ħanfattihom problemi ġibbija. Tal-leħed tagħkom, ebhom imxufu l-futur f'dan il-talent tagħkom mhux biss fanda ta' ovvjament. Danika Muscat, lejla nistgħu ngħidu tat show ukoll bit-tliet kanzunetti li interpretat żgur li ntoġbu għadhawk kollha li qegħdin għawilhom. Rikonoxximent tal-ħidma lis-surmas direttur Michael Bugelli. Is-Surmast Felicien Paris għall-Kor Shmoun Petru. L-Assistent Surmast Charles Wallis Suda. Mela, l-għallim ta' teorija s-surmast Robert Magro. Nsejja ħissa ukoll lill-Kapillan Don Anton Gallia Scanura sabiex jirċievi tifkira tal-festa ta' San Pietru fil-Ktajjen.